L-ewwel ħaġa rebbejta baby. Kabbarnija. Is-26 ta' Awwissu 2009. Il-ħin, il-25 ta' wara nofsinhar. Jonathan Sejkel, 20 sena, flimkien ma' tfajla tiegħu Roxana Danastasi, 20 sena wkoll, li kienet adottata minn Rumanija, u bintom Kelsey ta' 3 snin kienu f'karozza Toyota Starlet ftit passi bot mid-dar ta' Charles u Rita Danastasi, il-ġenituri ta' Roxanne. Sena nafu bieċa għax kważi smajnieħ, id-daqqa smajnieħ minn hawnhekk. Min kienu ma tkunx taf. Il-mara bat ta' tramur iċċekja għatrax sa' emħabta kara mora ġarax, issa tajdaw minn huma. Ġej mix-xogħol jinnaf mill-baħar kien is-sajf. Sas-7 u nofs flaxedda ma nafux ġara ma ġarax. Bħallum sentejn tilfet ħajjeta familja żagħżugħa f'inċident ta' traffiku fit-triq il-President Anton Buttigieg fiż-Żejtun. Sentejn wara huwa dan illi baqa' minn dakinhar ta' l-inċident, garax illi għadu imwaqqas għallum il-ġurnata. Il-karozza misjuqa minn Jonathan ħabtet head-on ma' Bowser tal-ilma. Mad-daqqa, il-Bowser baqa' jkaxkar il-karozza għal madwar 30 metru. Imma dawn is-sentejn kif inbidlet il-ħajja ta' Charles u Rita? Dejjem tistennihom kuljum. Inbidlet għal kollox ħajitna. Wara dan l-inċident traġiku saru diversi appelli biex din it-triq ma tibqax perikoluża. L-oppożizzjoni kienet resqet mozzjoni dwar dan, iżda l-gvern kien ivvota kontrija. Konsegwenza hekk għaddew sentejn u l-periklu għadu hemm sal-lum. Ma nbidel xejn. Kollox l-istess baqa. Jien appella ma nafx, il-gvern, il-ministru, il-konsil, u minnu jagħmel xi ħaġa biex inċidenti ma jisalux. Ħabtu kemm il-darba raġaw wara, ma jkunux fatali, għal se jkunu fatali. Roxana, Jonathan u bintom Kelsey jinsabu mitfunin flimkien fiċ-ċimiterju taż-Żejtun.